Tħabbar li dalwaqt mistenni jibda xogħol ta' restawr fuq l-Akwadott Fawdex b'xogħol estensiv biex tkun preservata l-istruttura tiegħu. Dan ħabbru l-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri li fakkar kif l-2017 it-taqsima tar-restawr fil-Ministeru għal-Għawdex kienet għamlet intervent biex jipprevjeni milli ssir aktar ħsara. L-akwadott inbena mill-Ingliżi bejn l-1839 u l-1843 biex iwassal l-ilma mingħajr ilma f'Kerċem lejn ir-Rabat. B'hekk dan ir-restawr se jassigura li dan il-wirt storiku tal-Gżira Awċija se jiġi prodett u jkun jista' jibqa' jitgawda mill-pubbliku. Il-Ministru Camilleri saħaq fuq l-impenn tal-Gvern li jkompli jissalvagwardja il-wirt kulturali Fawdex permezz tal-investiment kapitali neċessarju. U dan huwa proġett importanti għal Gżira ta' Għawdex sabiex nikkonservaw dawn l-akwadotti li propju bnew fi żmien l-Ingliżi sabiex propju wkoll dak kollu li huwa assoċjat mal-istorja ta' Għawdex naraw li jiġi ppreservat u li jgħaddi għal ġenerazzjoni li jmiss. John Xwiereb li huwa d-direttur għall-Wild Kulturali fil-Ministeru għal-Għawdex qal li l-proġett se jkun maqsum f'numru ta' fażijiet. Xwiereb stqarr kif l-ewwel fażi tal-istudji ġeoloġiċi hija diġà lesta fil-waqt li t-tieni fażi tal-proġett se tibda fil-ġimgħat li ġejjin. Il-proġett mistennijiet lesta sal-aħħar tal-2025.